Minkejja tnaqqis fl-aħħar snin fin-numru ta' tfal li ma jintbagħtux l-iskola, l-awtoritajiet edukattivi sejjaħu bosta miżuri fosthom pjeni jeħrex biex tkompli tonqos ir-rata tal-assentejiżmu. Fl-laqgħa mirata li tgħin l-iskejjel ikomplu jnaqqsu l-assentejiżmu ġew diskussi l-prattiċi tajbin bejn l-għalliema preżenti. Ingħad li s-suċċess sar permezz ta' strateġija imsejsa fuq bosta miżuri fosthom analiżi kontinwa tar-rati tal-attendenza kif ukoll bl-involviment tal-istudenti u l-ġenituri tagħhom. Kien innutat li meta l-ħidma tkun waħda kollettiva, is-suċċess ikun ikbar u li l-pass li jmiss għandu jkun pjan ta' azzjoni għal kull kulleġġ. Marija McNamara, id-Direttur Ġenerali għas-Servizzi Edukattivi, spjegat kif sa fl-aħħar irnexxilhom jaqdu l-kulleġġi bejniethom sabiex tonqos ir-rata tal-assentejiżmu. Llum kellna ċans li kulħadd jisma' xulxin il-prattiċi tajbin li hemm ħalli nkomplu naraw l-istudenti tagħna jiġu l-iskejjel tagħna jitalmu b'mod kuntent u anke bil-mod kif jixtiequ jitalmu huma wkoll. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li l-Gvern se jħarrax il-pieni għal ġenituri li ma jibatux it-tfal l-iskola, iżda saħaq li l-aqwa suċċess jieqpa meta tfal imorru l-iskola l-qalbhom. Issa dattant nieħdu miżuri oħrajn, jien naf pereżempju se nħarxu l-pieni u l-multi, imma jiena nerġa' ngħid li l-aqwa suċċess meta tfal jiġu minn qalbhom, allura rridu nkomplu nbidlu l-edukazzjoni b'mod li tkun tajba tfal. Saħaq li għalkemm ħafna mill-problemi jingħad li jridu jiġu solvuti mill-edukazzjoni, kulħadd irid jerfa' r-responsabbiltà fil-livelli tiegħu. Aħna rridu tfal jattendu l-iskola u nixtiequ li jattendu minn qalbhom għax isibu fl-iskola l-imħabba li għandhom bżonn u min jieħu ħsiebhom u min jedukalhom moħħhom, min jedukalhom qalbhom, min jedukalhom idejhom li hija tkun l-aqwa edukazzjoni.